L-industrija tal-films pajjiżna għaddiet minn trasformazzjoni profonda tul dawn l-aħħar snin u llum qed titqies fost aktar vitali għall-ekonomija Maltija. Dan ġie spjegat fil-Parlament mill-Kummissarju tal-Films Johan Grech waqt seduta tal-Kumitat Permanenti tal-Kontijiet Pubbliċi il-PAC fejn irrimarka kif is-settur inbidel minn wieħed staġjonali għal wieħed li opera matul is-sena kollha b'impatt dirett u konkret fuq l-ekonomija. Grech ippreżentat ta' ritratti dwar is-sitwazzjoni li l-gvernijiet nazzjonalisti ħallew fihom il-faċilitajiet f'din l-industrija, ritratti li jiġdu telqa papali u l-mod kif amministrazzjonijiet nazzjonalisti dejjem qisu din in-niċċa bħala bla importanza. Grech kompla li sa minn meta beda jmexxi l-Kummissjoni u Malta laqgħet xejn inqas minn 169 produzzjoni ċinematografika, inklużi blockbusters ta' Hollywood, budget kollettiv li jaqbeż is-635 miljun euro. Dan l-investiment, spjega Grech, wassal għal moviment ekonomiku li f'5 snin biss iġġenera biljun euro fil-katina tal-ekonomija nazzjonali. Kull euro li ninvestu niġġeneraw 3 euro lura fl-ekonomija tagħna. Il-cruise barranin fi 2024 ħallew aktar minn 5 miljuni euro oħra fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Kummissarju spjega kif illum Malta għandha infrastruttura robusta, inkluż blueprint dettaljat ta' kull metru kwadru maħruġ mill-Awtorità tal-Ippjanar għal soundstage ta' livell dinji li se joffri garanzija ta' karriri sostenibbli fil-films għal ġenerazzjonijiet ġodda. Jiena kburi li llum nista' nikkonferma li l-ġimgħa li għaddiet għalaqna pjanta dettaljata tal-ewwel soundstage li se jinbena fil-Malta Film Studios. L-ewwel soundstage f'pajjiżna. Issa għandna blueprint, il-mudell tagħna lest. Grech tenna li rapporti ekonomiċi mħejjem u l-Malta Film Commission ġew ukoll verifikati mill-Awditur Ġenerali li konferma li ċifri rapportati juru r-riżultati korretti u jagħtu stampa reali tal-impatt li qed iħalli dan is-settur fuq l-ekonomija. Fost dawn ir-riżultati Grech semma kif l-2023 waħda 18% mit-tkabbir ekonomiku ta' Malta ġie direttament mill-industrija tal-films, jiġifieri kważi euro minn kull 5 ta' tkabbir.